Illum f'ekstra, għażilna li niddiskutu suġġett li f'soċjetà id-donja, da suġġett forsi ma nitkellmux dwaru. Iżda jibqa' l-fatt li meta nħarsu lej mhux biss il-figuri, iżda l-fatti, it-tema jew l-affarijiet jorqtu in-nisa għadhom relevanti immens. In-numru ta' nisa li jaħdmu fil-kamp tax-xogħol, it-temi li jorqtu n-nisa, dawn ukoll affarijiet li għadhom fiċ-ċentru ta' diskussjoni mhux biss lokali, iżda kif ukoll fid-dinja kollha. U għalhekk illum f'xahar li ikun hemm tista' tgħid attenzjoni speċjali lej it-temi li jorqtu n-nisa se niddiskutu flimkien ma' protagonisti differenti. Sigla. Stays down, square ball, and it's cleared before it can arrive at the feet of Romelu. L-ewwel mistiedna Carmen Sammut, persuna li naf ex kollega darba kont ukoll fil-kamp ġurnalistiku ma llum għandu tuġuk bħala akademiku ma propjament ukoll għandek ir-rol ta' pro-rettur tal-Università Malta u kif ukoll persuna li ħdimt wara li tista' tgħid ħdimt ta' ġurnalista fil-kamp tal-medja. Hemm waħda se nitkellmu fuq il-medja se nitkellmu fuq l-issues li jortu in-nisa li hu impossibbli f'programm qasir bħal da noqtu l-issues kollha ma nipprova ħanagħmel l-impossibbli dak li huwa impossibbli inkoll nippruvaw nagħmlu. Mistoqsija ridikola forsi daqsxejn superfiċjali. Fil-kamp tiegħek l-università fejn hemm tista' tgħid żvolta interessanti għandek iktar gradwati nisa minn irġiel. Fil-kamp akademiku x'inhi r-realtà? Għad hemm żbilanċ f'dak li għandu x'aqsam ma' nies akademiċi ġejjin mill-kamp femminili u kamp maskili? Ara, is-sena dieħla l-università għad tfakkar mit sena minn mindu n-nisa bdew daħlu għal kors universitarju l-ewwel darba. Tassi Camilleri, Blanche Huber fl-1919. U l-università kemm għandha żmien? Issa, l-università għandha mijiet ta' snin, skont minn meta tibda tikkalkula li twaqfet. Mill ma' periodu. Imma, fl-1921, l-ewwel ir-rettur li daħal statut li ippermetta li tista' tiggradwa mingħajr bażi ta' sess kien sertemm iżamit fl-1921, jiġifieri għandna x'niċċelebraw anniversarju s-sena dieħla u bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni li fl-aħħar gradwazzjoni 59% tal-gradwati fil-livelli kollha. Dak mill-gradwati u akademiċi? Inklużi dawk il-PhDs, inklużi fil-livell ta' PhD. Issa, u dan ifisser li kien hemm minn 2006 li l-hawn kien hemm dan l-iżvolta. Jiena nibda ninkwieta meta tinqabas is-60%, xi fisser li l-irġiel isiru the underrepresented sex. Forsi xi darba jkun fuq dik in-naħa u inti tkun fuq din-naħa, imma mhux hekk il-punt. Imma fejn jitħol akademiċi li beda jiġri li n-nisa daħlu
fl-akkademija aktar tard, so jisu incumbents fil-level ta' professorat il-parti kbira u marġil, jista' imma biżmien il-numru ta' nisa li qegħdin ikomplu javvanzaw mbagħad fil-livell akademiku qiegħed jiżdied. Iktar tard fil-programm se naraw daqsxejn l-iskur id-distak li hemm bejn ir-realtà u bejn imbagħad il-parteċipazzjoni ta' nisa fuq il-post tax-xogħol, eċetera, eċetera. Ma mhux dawn hu ftit mill-ħafna temi, ħandur għall-ministrina l-oħra nisimgħu l-profil u nagħlaw minn għandna wkoll f'dal-programm divers. Is there. Flag stays down, square ball, and it's cleared before it can arrive at the feet of Romelu. Mirjam Xiberras, persona li f'daw l-aħħar xhur tista' tgħid kellek tista' tgħid kont il-faċċata tal-Life Network u ovvjament kont kritikata imma wkoll argumentajt favur ċerti ideali li temmen fihom u jemnu fihom ħafna nies u l-mistoqsija tiegħi hija marbuta mhux miegħek neċessarjament miegħek, imma l-argumenti tiegħek li għandhom ċaswa ħafna dwar il-valur li temmen fihom li huma wkoll il-valur ta' ħafna Maltin. Kif huma marbutin mal-nisa, kif tħares lihom u kif timmaġinhom f'soċjetà Maltija? Id-dinjità tal-bniedem u l-valur tal-bniedem huwa intrinsiku minnu nnifsu u f'kull stadju tal-ħajja huwa l-istess. Allura bl-istess argument, il-mara għandha l-istess dinjità daqs ir-raġel, kull rispett daqs ir-raġel, għalkemm għandha ovvjament il-karatteristiċi tagħha li jagħmluha distinta u differenti, imma il-prinċipju tad-dinjità tal-bniedem u l-prinċipju tal-valur tal-ħajja japplika għal kull kreatura umana. U din nara vera xi ħaġa pożittiva li tapplika għal kulħadd kieku verament nemnuha, kieku ma jkollniex problemi bejnietna, kieku verament aħna id-dinjità ta' kull bniedem intrinsika tiegħu mill-konċeppi mentalment intuwilu, kieku jkollna soċjetà li naraw lil xulxin b'mod differenti. Iktar tard, ovvjament, jiena nixtieq noħroġ dal-argument, l-argument tiegħek, ovvjament huwa f'pajjiż ieħor dat-temi li qed tqajjem int. Huma marbutin ħafna mad-drittijiet, mad-dritt l-argument li xħut jitkellmu dwar id-dritt li l-mara għandha tittiġiedi wkoll kif għandha timxi bil-ħajja tagħha u ġisimha. Ma nitux f'tal-qasam partikolari f'dal-mument. Li xtaqt inżidlek imma hija xi ħaġa importanti f'dak li qed tgħid. Qed titkellem dwar dinjità, qed titkellem dwar valuri. F'dat-tibta ħanidu hekk mod kif tħarsel l-affarijiet. Inti gradwata, għandek professjoni, ġifiri persuna li wasalt fejn kellek tasal. Inti imma realistikament, il-fatt li tant hemm nisa li jibqgħu id-dar u li ma jkomplux il-professjoni tagħhom, jew m'għandhomx professjoni, jew mhumiex gradwati, hemm bidla bħalissa fis-soċjetà f'dal-qasam. Kif tħares lejha? Jekk hija għażla tagħhom, hija xi ħaġa li trid tiġi rispettata. Jien għandi kull rispett għal dawk in-nisa li jażlu li joqogħdu d-dar biex irabbu lil uliedhom. Qed jagħmlu xi ħaġa nobli, qed jagħmlu affarijiet fis-soċjetà li għandna bżonnhom, issib li fil-caring profession sal-aħares ma jkunux daw in-nisa li qed jagħmlu daw l-affarijiet. Imbasta tkun għażla tagħhom.
Meta ma tkunx għażla tagħhom tkun problema, meta xi ħadd qed iġielhom jew inkella huma kostretti jagħmlu hekk għax mhux qed isibu għajnuna. Imbagħad hemmhekk differenti. Niġu għal dal-punt u għall-punt li qajjimt ma mhux b'mod dirett iktar tard, naraw il-profil lieħor tal-aħħar mistiedna u inkomplu jew nibdew id-diskussjoni. Stays down, square ball, and it's cleared before it can arrive at the feet of Romelu. Ma naf l-istudio l-għara Dimitri Vjic, ma naf xek etta tajba, dejjem nħawet l-ismijiet, mux bis meta jkunu differenti, ma persona li mi ġdida u koll għal diskussjonijiet li kunu marbutin ma temi, mux purament. Ta' nisa ma nistax naħarmi l-fat li inti mux bis t-mexxi dil-fondazzjoni, iżda fundatur. Għed nitkellem dwar fondazzjoni drittijiet tan-nisa. Meta nitkellmu fuq fondazzjoni drittijiet tan-nisa, pala kunċett ta' prioritajiet kieku ngħidlek illum f'2018. Lejn xi tħarsu lej id-drittijiet tan-nisa? X'huma l-concerns il-concerns? Kollu li għandu x'jaqsam u li ħaddan l-gwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel f'pajjiżna. Aħna l-antana u għalhekk Fondazzjoni Drittijiet għax nemmnu illi hemm bżonn li jkun hemm iktar għarfien dwar id-drittijiet, x'inhu ma drittijiet tan-nisa, għaliex fis-soċjetà tagħna ta' ħafna misconceptions ta' x'inhu ma dan. Bħal nagħtik eżempju bażiku, ġifieri, illi jekk il-mara titlaq mid-dar għaliex hemm bżonn il-ħtieġa li titlaq mid-dar se titlef id-drittijiet tagħha, ġifieri just basic. Allura kien dak il-għan li bat wassal għalija li ħassejt il-ħtieġa li hemm bżonn li hemm ta' organizzazzjoni li tinforma u tiġġieled għad-drittijiet li huma tan-nisa. Min kien hemm diversi affarijiet oħra u ġifieri mhux biss fl-oqsma tal-vjolenza. Sempliċi eżempju ieħor kien il-kunjom, pereżempju, il-kunjom tal-mara u l-għażla li l-mara għandu jkollha. Fu affarijiet oħra. Jekk kieku kellin nistaqsik għal barometru ta' kif serin l-affarijiet, mod kien jista' jkun oġġettiv. Kif qed ħares l-affarijiet? L-affarijiet huma in-nies huma aktar konxi, hemm ir-riformi li inti timmaġina kellhom isiru saru. Kif qed ħares l-affarijiet kollha? Riformi li qegħdin isiru hija xi ħaġa pożittiva u li nista' nara l-mixjin il qudiem. Hemm bżonn ta' ħafna iktar riformi ma l-inqas bdejna minn x'imkien għall-inqas jien hekk qed inħoss. Però li n-nies jafu x'inhu ma drittijiet tagħhom jew x'inhu ma dawn ir-riformi u x'riformi hemm bżonn, għad hemm bżonn ta' ħafna iktar għarfien dwarhom. Ġifieri jiena nħoss li għalkemm isu qed jiġu ċertu qed nimxu f'ċertu riformi, però n-nies jew għadhom mhumiex edotti minnhom u mhumiex marfa minnhom jew lanqas ma jħossux il-ħtieġa pereżempju xi tkun ir-raġuni. Meta nitkellmu fuq riformi qed nitkellmu fuq miżuri biex ikun hemm jekk ikun hemm ħitan li jnaqsu mill-egwaljanza, inti għandek il-faċilità li dawn ħitan bażikament li twaqqal ħetan. Qed nifhem so? Qed nifhem so. Qed nifhem ukoll l-opportunità ukoll li dawk l-affarijiet li kienu forsi waqfu n-nisa milli li jkunu indaqs ma l-irġiel ikollhom ma jkollhomx xkiel. Ekko. Issa li ħanibda diskussjoni fuq da, li mill-qafas legali, għax jien nista' jkolli liġi li tgħid mhux suppost nagħmel hekk jew suppost nagħmel hekk, eċetera, eċetera. Imma r-realtà hemm il-kapaċità, hemm l-abilità, il-possibilità li n-nisa verament jimxu l-qudiem minn għal xkiel?
Jiena nemmen li hemm, xiena dejjem nitlaq mill-premessa pożittiva, mhux hekk dejjem nemmen li hemm inkella ma nagħmel x'dak li nagħmel. Però hemm ħafna barriers, ħajdulhom barriers, ostakli kif semmejt. Mortini eżempju meta tgħid barriers. Skont fuq x'iex qed nitkellmu. Ma bejn ngħidu l-iktar ħaġa naħseb l-iktar ħaġa kruċjali, forsi l-ewwel statistika żgħira li nixnuri. Jekk naraw il-klipp ta' kemm hemm irġiel. Meta tinħarsu lejn il-workforce, kemm hemm irġiel jaħdmu, kemm nisa jaħdmu. Id-distak huwa enormi. L-iżgħar li hemm l-iċken percentaġġ perċentwal fl-Ewropa kollha. Kważi 78 fil-mija ta' irġiel, 53% ta' nisa. Għalfejn tiġri din? Mela, jiena nemmen ukoll illi hija wkoll il-mentalità tagħna, mela, li l-mara toħroġ taħdem, il-mara anzi. Bħala pajjiż qed nimxu l-hemm li nħeġġu l-mara toħroġ taħdem, però ħallejniha bl-istess obbligi illi kellha qabel. Mela, nagħtik eżempju bħal fil-qosor? Mela, il-mara toħroġ taħdem, però xorta qed tiħossib it-tfal, il-ġiri l-qadi tad-dar, jiġifieri xorta spiċċajna illi l-mara sta tfajnilha dak il-piece alright fuqha. Li issa trid mhux biss tikkontribwixxi ekonomikament ukoll lejn il-familja, però trid tagħmel ukoll tajjeb għal dawn affarijiet oħra. Apparti minn hekk, anki meta mara toħroġ taħdem, anki t-tipu kwalità tax-xogħol li tista' ssib. Carmen semmit fil-bidu u qalet li hemm ħafna nisa li qed jattendu l-università li qegħdin jiggradwaw, però meta mbagħad wieħed jara x-tip ta' xogħol li l-mara qed tikollha. Hija ovvja li minkejja l-fatt li hawn 59% tal-gradwati li huma nisa. Li jiġri mbagħad wara huwa li ħafna minnhom meta mbagħad jiżżewġu ħafna minnhom ma jkomplux. Jew meta jkollhom infa. Ħawa fek sekonda, ħengon kif jgħidu ta' xil-linja. Imma dal-punt partikolari, għaw minn ħares li mod negattiv, għaw minn ħares li mod pożittiv li n-nisa qed joqogħdu d-dar u qed jagħmlu dak is-sakrifiċċju għax jiena ħafna nisa jiena ħafna nisa li jixtiequ joħorġu jaħdmu u għandhom ma jsibux il-lajnuna kollha meħtieġa, issa mhux se nidħolla xi raġel jew inkella l-opportunitajiet jew inkella imma jeżisti, jien naħseb li jeżistu nisa li jixtiequ joħorġu jaħdmu, ma jħux hemm oħrajn li jixtiequ joħodu d-dar. Kif tħares liha pożittiva, negattiva? Ħanajlek u għastat ta' fatt li l-mara għandha ċertu obbligi li r-raġel m'għandux. Ġifieri ieħa jkollha tfal u hemm ċertu sitwazzjonijiet fej anke hija tkun tixtieq toqgħod id-dar. Però dik il-figura mhix reali il għaliex in-nisa li joqogħdu d-dar mhux vera nies li mhux qed jaħdmu, anzi nisa ngħidlek li jaħdmu triplu. Imma li x-xogħol tagħhom mhuwiex recognized bħala productive work. U jien dik ma naqbilx magħha. Dawk in-nisa li joqogħdu d-dar u qed jagħmlu. Biex inkunferm din mhix statistika. Din hija statistika mill-Eurostat. Imma kull statistika ma tinkludix in-nis li hemm jaħdmu. Tal-programm jew ta' TVM jew ta' lokali. Din hija statistika li tintuża d-dinja kollha. Iva ma Sejvier, imma Sejvier xorta. Għalihom in-nisa li qegħdin id-dar li qed jagħmlu xogħol ieħor għax inti s-soċjetà il-fatt li għandek mara qiegħda trabbi d-dar it-tfal jiena li hija xogħol li fih valur hekk hija żlet li tagħmel hekk. Mhux qed ipprova naqqas mill-valur jew nkella l-impenn. Anzi ngħid li huwa xogħol għall-ħares ma jsirx imma dal-punt partikolari li tissemm il-Mirjem li huwa punt importanti. Ġifieri mingħajr ma nnaqsu r-rwol ta' minn irrabbi tfal u jħossib it-tfal, eċetera, eċetera. L-argument huwa l-argument ta' Mirjem huwa ifimni, imma ħadd aħjar, korriġini jekk qed ngħid, imma ħadd aħjar mill-mara li tagħmel dan ix-xogħol. Mill-vista tiegħek hija li żment li jkun hemm il-koppja li qegħdin jaqblu bejniethom u li hemm l-armonija bejn raġel mara jew il-mara anke jekk qiegħda waħedha m'hemmx raġel imma għandha support, l-affarijiet jimxu ħarir. Il-problemi jinqalgħu hija meta jkollok mara li ma ħadmitx kellha career break, għandha trabbi tfal id-dar, m'għandix esperjenza ta' xogħol, eċetera. Mbagħad jinqal' għandu problema fil-ħajja jiena fitlaq ir-raġel imut, jimrat, daw affarijiet li jinqalgħu. U f'daqqa waħda tinduna li minn xi ħadd li huwa stay at home
trid terġa' tidħol fid-dinja tax-xogħol. U hemmhekk f'daqqa waħda nistennew li daw in-nisa jibdew jaħdmu jsiru gainfully occupied u jinħolqu problemi. U din marbuta sejver imma punt importanti dik li ngħidu l-feminization of poverty li l-faqar f'soċjetà ħafna soċjetajiet mhux tagħna biss. Ħafna drabi nsibu ħafna nisa f'dak f'dik il-kategorija. Lili minn dal mhux qed nippruva nimminimizza dal-kumment li qed tgħid, imma ħa nerġa' naqbad fuq dal-kumment. L-obligu jew qed tgħid kważi il-stat naturali li mara trabbi li tissemmi Mirjem. Jekk wieħed jaħseb dan il-mod, ma naħsibx li daw il-figuri huma ta' min wieħed jinkwita dwarhom. Inti kif tirreaġixxi għal dak tip ta' ħsieb? Jiena ma nemminx li għandha tkun l-om. Fis-sens li hija l-mara li għandha trabbi tfal. Jiena nemmen fl-ugwaljanza, jiena nemmen li raġel missier jista' wkoll, ġifieri għandu l-istess kapaċitajiet daqs li kieku għandha l-mara u daqs li kieku għandha l-om biex trabbihom dawn it-tfal. Inti sempliċement tgħid hija kulturali, mhux hija kulturali biss. Hija waħda ġifieri ma tagħti l-ebda punt ġifieri qisu mhuwiex korrett politikament li tgħid li l-mara għandha iktar kapaċitajiet minn raġel biex trabbi. Dak ma taċċettajx. Jiena ma naċċettax dak l-argument assolutament. Jiena nemmen li missier, għax jiena nemmen li missier huwa kapaċi jrabbi tfal daqs kemm il-mara hija kapaċi trabbi tfal. Jiena nieħu mill-eżempju tiegħi, jiena raġel tiegħi joqgħod id-dar irabbi tfal u jiena ħriġ naħdem. It-tfal tiegħi. U xi tgħid dwar bilanċ bejn ir-raġel u l-mara li tnej jrabbu tfal u tnej għandhom karriera. Wiex hekk għandu jkun kieku hemm kieku hemm equality fil-parenting, sewwa jiġifieri hemm l-ugwaljanza fit-trobbija ta' tfal, mhux se jkun hemm diffikultà, imma li ngħidu li l-mara hija aktar kapaċi, l-om hija aktar kapaċi biex trabbi tfal. Jiena ma nitlaqx minn dik il-premessa, jiena nemmen li t-tnejn huma kapaċi jrabbuhom, jiġifieri daqskemm hija kapaċi li l-mara toħroġ taħdem u tavvanza fil-karriera tagħha. Altrettanto huwa kapaċi li raġel missier jiqbad dar u jrabbi tfal. Mirjem, inti taqbel li l-irġiel huma jista' jkunu kapaċissimi daqs in-nisa fuq dal-punt? Iva, naqbel. Imma hemm sitwazzjonijiet, pereżempju, għandekhom li qiegħda tibbresfidja. Għandek ċerta sitwazzjonijiet fej di natura hemm nisa li jixtiequ allura jkunu iktar ma' tfal. Issa mbagħad jista' jkun hemm l-għażla li ma tagħmilix, l-għażla dejjem hemm qiegħda. Jiena metlekx bil-fors, imma hemm ċerti sitwazzjonijiet li il-mara tħoss aktar komda li għal dak iż-żmien teneru jew forsi nafu kol nies jiena li jippjanaw li jkollhom it-tfal viċin ta' xuxin. Allura mbagħad f'dak il-każ il-mara jkollha toqgħod illa għaliex il-mara hija li qed twellet u jekk tagħżel li tibbresfidja lill-ulieda trid tkun magħhom, jiġifieri hemm l-għażliet l-oħra, imma hemm ċertu affarijiet li tajjeb kemm hu tajjeb u l-ġenituri huma ġenituri tnej jieħdu ħsieb lill-ulied, imma hemm ċertu roles tal-mader li ma jistax jieħodhom il-fader. Ok, naddu għall-break pubbliċitarju, ibqgħu magħna wara l-break inkomplu d-diskussjoni u ta' darba nħarsu lej ir-realtajiet, realtajiet fiskali li ħafna drabi li lin mid-diskussjoni u teori ħafna drabi jorbtu wkoll id-deċiżjonijiet li jsiru fis-soċjetà. Ibqgħu magħna wara l-break. Grazzi tal-li bqajtu magħna nfakkarkom illum extra qed titkellmu dwar it-tema wiesa li jorqtu tista' tgħid in-nisa fis-soċjetà Maltija. Impossibbli noqtu s-suġġetti kollha, ma suġġett li naħseb li jinteressa ħafna nies hija d-differenza li hemm fl-għarfien tan-nisa meta niġu biex inħallsu n-nisa. U jeżisti littarament dak li jgħidulu bl-Ingliż jgħidulu l-gap littarament bej il-pagi tan-nisa u l-pagi u pagi tal-irġiel. Mhux biss f'Malta, imma f'Malta hija waħda li hija sinifikanti. Jekk nitlob reġija turi, jekk nħares lej 2012-2012, id-differenza kien ta' 9.5, 2013 9.7, 2014 10.6, 2015 10.4 u 2016 11 il punt. Ġifieri minn flok tgħid li d-differenza hija minima imma jekk xejn kollox baqa kif kien. U jiena qabel ma ndur fuq il-mistinna tiegħi staqsejt il-Ħelena Dalli li hija l-Ministru responsabbli għall-igwaljanza għad-dittijiet ċivili staqsejta fuq dit-tema tal-equal pay. Naraw x'qalet. Qegħdin nitkellmu fuq
il-kwestjoni tal-equal pay for work of equal value, aħna fil-liġi tagħna li kulħadd għandu jitħallas indaqs għall-istess xogħol ila ħafna u ħafna snin illi daħlet, però qegħdin naraw illi fil-fatt l-implementazzjoni tagħha għandha ikollok sitwazzjonijiet fejn mhux vera u mhux qed iseħħ dan, ma tkunx qed tinkiser il-liġi għaliex jista' jkun tnejn min-nies qed jagħmlu l-istess xogħol però għandhom hemm isem differenti għax-xogħol illi qegħdin jagħmlu, però meta tevalwa tara li fil-fatt qegħdin jagħmlu l-istess xogħol. L-Iżlanda għaddew il-liġi f'Jannar li għadda dawk ukoll il-liġi kienet hemmhekk għal ħafna snin, però raw illi l-implementazzjoni tagħha, l-enforcement tagħha irid ikun aktar riġidu, fis-sens li huma daħlu makkinarju ta' awditjar biex jaraw kemm verament kull min jagħmel xogħol qed jitħallas bħal ħadd ieħor illi qiegħed jagħmel l-istess xogħol. Allura bħalissa qegħdin naħdmu fuq dik. Hemmhekk smajna Helena Dalli saqsejna littarament fuq il-kwistjoni tal-equal pay. Semmiet każ tal-Iżlanda fejn Iżlanda magħrufa bħala pajjiż fejn hemm drittijiet ta' ugwaljanza li huma fost l-aħjar li hawn fid-dinja, li daw anka implementaw leġislazzjoni biex jawditjaw, jagħmlu audits biex jaċċertaw li dawn il-liġijiet jiġu rispettati. Lara, fid-dawl ta' statistika ħafna drabi tgħidlek tpinġilek l-istorja. Għalfej taħseb li u nafu ħafna nisa kapaċi f'istituzzjonijiet sferi differenti f'Malta, CEOs, nies fix-xjenzi, nies fil-mediċina, nies fil-auditjar, nies kullimkien, nisa kullimkien qed ngħid. Għalfej taħseb li hemm din realtà li n-nisa jibqgħu jitħallsu inqas mill-irġiel? Kina nemmen li aħna għadna t-nejxu f-soċieta patriarka mens. Okay? Illi raġel, għax huwa raġel, għallura automatikament huwa ferm iktar kapaċi minn kapaċitajiet tal-mara. Ġifieri jiena dejjem nitlaq minn dik il-premessa. Kif semmet ukoll il-Ministru, illi inti tagħti isem ta' xogħol fih innifsu biex forsi jattira allura inti qed tidher bħala kumpanija, eżempju ta' kumpanija li inti għandek forsi xi ugwaljanza bħala sessirijiet ħaddem, all right? Però ikun l-isem tax-xogħol bħala skala fih innifsu jfisser li inti ħajkollok inqas paga, però meta inti tiġi biex tistara fil-kwalità tax-xogħol u effettivament l-istess bħal dak li qed jagħmel raġel. Di li semmit biex qabel mandur fuq Mirjam, di li semmit l-awditjar. Ġifieri inti kollok kumpanija, inti kollok in-nies impjegati, ovvjament hemm ħafna drabi n-nies ma jkunux jafu il-paga tal-kollega, imma jista' jkun hemm impenn jew obbligu legali li kumpanija jagħtu tarif dwar ġifieri ikollok ħansemmi ġurnalista mara u ġurnalista raġel. Ġurnalista raġel dal-aħħar kienna l-BBC kienna każ klassiku irġiel jitħallsu għax ħafna nies forsi ma jarawx nassigurakhom mhux il-pagi ta' ġurnalista Maltin 700,000 u l-istess ġurnalista mara titħallas 150,000 sterlina. Xogħol ta' flejjes barra imma d-differenza kienet straordinarja. Dak tip ta' awditjar li semmiet Helena Dalli, taħseb li għandu jiġi impost fuq il-kumpanija Maltin? Jiena nemmen l-IVA hemm bżonn li jiġi impost u għalhekk huwa sabiħ se sirtu punt dak li għamel l-Islanda. Li inti jkollok dawn il-meżuri leġislattivi dak ngħidulhom necessary evil hemm bżonn biex inti eventwalment tkun taċċerta li hemm l-ugwaljanza. Mela għandek sitwazzjoni Mirjam fejn għandek nies kapaċissimi. Nisa kapaċissimi, għax nies li qed ngħidu huma nisa kollha. Da' sens. U jiġu biex jiddeċiedu li jkunu miż-żewġin, ikollhom partners, għax anke llum hemm realtà li mhux kulħadd ikun miż-żewġ ma jkollu partner, imma jiġu mument fejn ikollhom it-tfal, jista' jkun ikollhom it-tfal. U ħafna drabi da jostokolhom milli fuq il-post tax-xogħol. Jiġifieri ikun hemm dat tip ta' problemi. Fl-opinjoni tiegħek, x'nistgħu nagħmlu biex dik il-persuna qed nitkellem issa fuq nisa kapaċissimi, anka nisa inqas kapaċi, mhux dak il-punt, ikomplu l-karriera tagħhom ma tiġix tista' tgħid distrutta jew inkella mwaqfa minħabba dan raġunijiet. Kif tħares liha? L-inizjattivi li ħallu mara jkollha t-tarbija tagħha u tkompli fil-karriera
huma neċessarji. Neċessarji u importanti ħafna x'kifet tgħid inti daw ikunu edukaw lilhom innifishom huma kapaċi daqs dirġiel. Ġifieri. Ma kif x'tista' tagħmel li x'tista' tagħmel li dik il-mara wara li tiddedika lilha nifisha dak il-perjodu partikolari. I jkoll imbagħad tirritorna fuq il-post tax-xogħol u da tgħid li hekk qed jiġri, imma mhux dejjem qed jiġri hekk. Ħafna minn ħafna realistikament ħafna min-nisa qed ikollhom tista' tgħid waqfin mill-karriera tagħhom. Jitilfu, tista' tgħid ir-rankatura waqt li l-irġiel jibqgħu għaddejjin jisommu ma' xejn. Jiddependi anke ma' min ikunu impjegati kemm ikun committed li jagħmilhom il-ħajja tagħhom faċli biex huma jkunu jistgħu jaħdmu. Għandek kumpaniji li jaraw li inti kollok daw n-nisa u li tkompli tgħinhom huwa investiment. Aw kumpaniji oħra jagħmlu bil-kontra, jippruvaw jabbużaw anzi. Għandu jkun il-kumpaniji u l-gvern li jintervjeni biex jgħin. Mhux jippenalizza. Bħala miżuri, iva, jiena nemmen li għandu bżonn li jkun hemm daw il-miżuri li ġejjin minn ħata l-gvern. Carmen, il-kwistjoni issa mhux ninsaw ftit tal-mument il-mudell tradizzjonali. Hemm ħafna nisa li m'għandhomx tfal, ħafna nisa li għandhom karriera, ħafna nisa li huma parti minn is-soċjetà diversa. Il-kwistjoni tiegħi hija dwar dil-kwistjoni ta' inti qed tagħmel xogħol partikolari, raġel qed jagħmel xogħol. L-istess bħal tiegħek? Imma qed jitħallas ferma ħjar minn. Ja, realtà, semmejt il-BBC u naqbel li għandu jkun hemm hawn. Qed naraw ritratti ta' politiċi Maltin ta' partiti differenti li waslu f'arena li tradizzjonalment kienet dejjem dominata mill-irġiel. Imma fuq dak nitkellmu aktar tard. Imma fuq din il-kwestjoni ta' equal pay, numru ta' raġunijiet semmejnihom qabel li llum il-ġurnata diffiċli tkun taf ħadd ieħor x'innegozja. Ilu kien ikun hemm il-unions ħafna drabi kulħadd jaqa' f'iskala u min jaf dik l-iskala ġeneralment kien ikollu l-istess paga. Ma llum ħafna drabi trid tinnegozja jgħid. Issa hemm dak il-punt hemm il-career breaks u career breaks mhux waħda jkollha mara, anke minn ma jkollux tfal, jekk inti ma weħilx u l-karriera tiegħek ma ġietx ostakolata għax bażla jew mod ieħor ma kellekx tfal. Ħan waqfek sekonda. Ikollok career break ieħor ħafna drabi għax is-soċjetà tagħna m'għandix l-istrutturi adekwati. Meta u jkun hemm ħafna nisa li jaħlu hemmhekk, meta l-ġenituri tagħhom pereżempju jispiċċaw ikollhom bżonn min jħossibhom. Jekk m'għandekx il-flus biex iġib carer, jew jekk ma m'hemmx post biex din persuna titħol home, etc. Din ħafna drabi dal-caring role jaqa fuq il-bniet, meta jkun hemm il-bniet. Hemm irġiel ukoll, ta' mhux qed ngħid li m'hemmx irġiel li qegħdin jieħdu. Il-tendenza hija li familja fejn ikun hemm għall-argument tliet irġiel u mara, il-mara tispiċċa tiħuħsib il-ġenituri. Mela, dak aspett, issa aspett ieħor. Mhux qed ikunu xjentifiċi fuq din il-perċezzjoni. Il-perċezzjoni jisu l-esperjenza ta' ħafna nies, imma hemm oħra. Ħa nistaqsik ħanerġa' naqbad il-punt li qabad ma' Lara. Din il-kwistjoni tal-awditjar. Għax qed titkellmu ħafna fl-arja fuq hemm bżonn nagħmlu hekk, hemm bżonn imma jekk ma jkunx hemm checks and balances, jiġifieri jekk inti ħan semmi każ kompletament differenti. Hemm sitwazzjoni fil-liġi llum li jekk inti tkun ikollok kumpanija ta' tant ħaddiema, mela inti tiddedika post għal xi ħadd b'diżabilità u jekk inti ma tagħmilx hekk inti kollok multat, tiġi multat. Hemm awditjar tagħha li trid tippruva. F'dan każ partikolari issa. M'għandux ikun hemm dak tip ta' awditjar li ma jeżistix bħalissa. Jiena naħseb li l-Employers Association tgħidx kemm jibdew jaqbżu jekk jisimgħu nsemmu din. Imma jien naħseb li hija ħtieġa. Ħtieġa li nibdew naraw li jkun hemm paga ġusta għal xogħol li qed isir minn nies differenti. Punt li ma semmejniex huwa l-professjonijiet. Mela semmejt 58% tal-gradwati li huma tfajliet. Imma trid tara fejn sejrin it-tfajliet. Mela jekk tħares il-fakultà tal-edukazzjoni kważi hija female domain biex issib illum għallim raġel problematika meta hemm bżonn ta' aktar għallim raġel biex jaqdu speċjalment fil-livell primarju. Hija marbuta wkoll mal-idea ovvjament li għax forsi finta żbaljata li għax il-mara tallem ġol l-iskola għandha ħafna free time, għandha il-vakanzi ta' s-sajf. Imma l-paga ta' tallim u qed nisimgħu ħafna diskussjoni fuq il-pagi tal-għallim dan l-aħħar mhijiex il-paga ta' inġinier jew il-paga tal-ICT, tan-nies ICT, fejn il-maġġoranza ta' dawk li jiggradwaw huma. Ħanna bat punt żgħir qabel ma ngħaddi għall-break għax
nitkellem fuq aspett komplement differenti, għed nitkellem fuq l-aspett leġislattiv u għed nitkellem fuq l-aspett edukattiv. Minn xkunitna, it-tfal fl-iskejjel, fil-primari, fil-sekondari. U għonek nġu għal għalftit kontroversja. Il-kontroversja ta' xinuma il-role models, xinuma l-messagġi subliminali li irridu nagħtu l-itfal. Ovvjament, niftakru għall-inqas jiena li l-iktar wieħed xih f'dil-kamra, niftakru ovvjament il-kotba meta konna fil-primarja kieku terġa' tpoġġihom fil-klassijiet tagħna mhumiex aċċettabbli. Kif impinġu n-nies ma impinġux n-nies. Ma l-lum qed nitkellmu fuq il-ġeneru, qed nitkellmu fuq ukoll il-kunċett ta' familja, x'inhi l-familja, eċetera, eċetera. Fid-dawl ta' ħafna kontroversi ta' x'inhi l-familja mhux il-familja, il-ġeneru da. Inti kif tħares lejn l-impenn edukattiv fis-sistema lokali Maltija? Għatem bżon li jisir ħafna ħafna starriċ. Irdu nibdew minn ċkunitna, ġviri, minn ċkunit it-tfal tagħna, irdu nibdew inħadnu l-kunċett tal-gwaljanza. Jien għamilt xogħol fiskejjer, meta tkellimt ma' tfal u tgħidulhom x'inhu r-rol tal-mara x'inhu r-rol tar-raġel. Imma manka bil-mezz, ma kienx hemm skola waħda l-qalu differenti. Il-bniet jgħiduli għax ix-xogħol tal-mara u għalet iħossib it-tfal li trabbi. Dak li jiena sirt ngħidulhom it-three C's, cooking, cleaning, caring. Tindif, trobbija, għarajt u l-sajjar, tessi. Ma hija daqshekk ħażina, għax ifimni, jiena marriċ inkun daqshekk pessimist fuq is-sitwazzjoni. Inti ssib pereżempju skejjel li jipprovdu pereżempju lezzjonijiet fuq it-tisjir u hemm ukoll. Subien fil-ma. Minn xkunitu minn dawn it-tfal meta staqsihom hekk ħajdulek tfal ta' seba' snin u rajt idhom il-wol tal-mara huwa. Jiena tax ma nsibx aċċettabbli li tkun fi skola x'ina minn żmien twil nagħlaq fi skola u ssib bniet ta' 12-13-il sena li jomhom sqabbadhom jiblakaw iż-żarbun tagħhom pereżempju. Jina li għagġazzjonabli, għax jek jirriviri irrid trid tallem u tkun rol u tiftaħ l-opportunitajiet, jek jirrid jiblakka hu żarbu mu qed jitgħallem. Għalhekk minn xkunitom, għalhekk hemm ħafna xogħol jagħti trid isir. Ma naħsibx li hija norma ma' di jiġifieri li. Mhux li jibla imma issib ta' u jgħidulek għaliex aħna is-subien anke l-bniet jgħidulek għax iż-subien huma aktar b'saħħithom. Milli mit-temi dak it-tem li forsi jinteressaw lilek fis-sens hemm kritika għal fatt li pereżempju. Nixtieq nagħmel kumment fuq di tal-. Le, musa waqfek għandik daqsxejn ta' kju. Lil hemm minn dak kollu fejn aħna wkoll qed nisimgħu suġġerimenti li l-familja mhijiex dik tradizzjonali li konna naraw. Inti kif tħares lejn dawn l-affarijiet? Taqbel li fl-iskejjel tagħna għandu jkun hemm l-arfin li l-affarijiet inbidlu m'għadhomx kif kienu qabel, m'għadhomx kif kienu kif konna nħarsu lejhom 20-30 sena ilu. L-affarijiet li qed tgħidu intom anke li kif kienu l-kotba qabel. Jiġifieri hekk qed tgħidu għal żmienna jiena u Carmen kellna l-kotba ta' Peter and Jane, mbagħad ġew ta' Tom and Kate. Issa ġifiri. Jinaqas niftakar l-ismijiet ta' Tom. Ġifiri jien meta dħalt fil-kors ta' dentistry konna 11 u konna tnej bniet dak iż-żmien. Sewwa? Ġifiri u kienet anke l-università kif kienet dak iż-żmien, hekk kont qed ngħidu jiena u Carmen dak iż-żmien kienet 600 xi ħaġa llum thousands. Imma ġifiri f'dak iż-żmien ukoll iddependa wkoll mill-familji. Pereżempju aħna id-dar konna mal-min għalkemm konna mħaltin bniet u subien li kollox nagħmlu u naqsmu indaqs, jiġifieri allura meta sar iż-żmien biex jiena insuq, ma ħsejtniex li għax mara mhux sammur nagħmel il-liċenzja, ma ħsejtniex li jekk jiena xtaqt immur dentistry li dak iż-żmien kien stretta. Imma fil fl-edukazzjoni jiddependi x'qed tgħid x'għandek frasek. Hekk qed ħares lejn il-kotba tal-ħu ngħidlek u ngħid innisem barra ta' twerwir. Jiġifieri li inti tipprova tfal tgħidilhom li huma genderless jew dal-affarijiet dak huma affarijiet tal-biża. Ma kien titfal fl-iskola. Fl-iskola aħna x'inhu x-xogħol tagħna nempowerjawhom it-tfal biex kulħadd huma minn huma iħossuhom kif kulħadd jilħaq il-massimu tiegħu. Mhux dak is-sabiħ tal-iskola. Ġudizzju qasir għax qed imur għall-break. Ġudizzju qasir. Kulħadd għandu postu. Le, li minn dak kollu. Allura ħares ħadd għandu postu. Ma ġudizzju qasir fuq is-sistema bħalissa. Inti kif qed tħares lejn is-sistema edukattiva tagħna? Inkwetata, għam affarijiet li taħseb l-għannu jibqaw l-istess, ġudizzju tiegħek? Naħseb affarijiet fejn jiġu għall-prattika, aħna jiena nara fl-iskola, nara mit-tfal tiegħi u anke għax jiena nagħlem u nidħol fl-iskejjel,
Naħseb li fl-iskel tagħna nagħmlu ħafna spoon feeding, imma mbagħad meta niġu bħal speċi bħala assimilation u kif it-tfal japplikaw dak li jitgħallmu. Jimur fuq level ta' pedagoġija, qed nitkellem iktar fuq il-kwistjoni ta' il-valuri. Aħna qed nitkellmu fuq inti tikkunsidra issues li huma ta' valuri. Oħrajn jgħidu li dawn mhux issue ta' valuri, għandna mwessaw l-orizzonti. Id-dinjità tal-bniedem mhux valur. Jekk jitgħallmu dik it-tfal, jitgħallmu jaċċettaw il-xulxin, jirrispettaw il-xulxin u anke jħarsu lejn l-awtorità b'mod tajjeb. U anka kif jaġixxu lejn xulxin. Hemm valuri li jibqgħu hemm minn dejjem. Ħalamilek mistoqsija diretta fuq xi ħaġa partikolari. Li tħares lejn ktieb tal-iskola, storja fejn il-ġenituri ma jkunux tal-istess, jkunu tal-istess sess. Kif tirrispondi għal xi ħaġa bħal dik, pereżempju? Ġifieri li tipprova tindottrina tfal ma naqbilx magħha. Imma li jeżistu realtajiet oħra u ma mod, imma li tipprova t-tfal u mbagħad tipprova ddaħħal l-ideoloġija tal-ġender għax għal dik qed tgħid, dik ma naqbilx magħha, għax jekk tibqa' sejjer biha di, anke meta naslu mbagħad għal sexual health u hekk tara l-liġijiet ta' Spanja fejn marru hemm marru, mbagħad inti fejn tidħol biology, mbagħad hemmhekk ħatibda tmur għal affarijiet oħra li t-tfal mhumiex ippreparati għalihom. Fil-qosor fuq dal-punt partikolari, meta niġu għall-edukazzjoni, għall-edukazzjoni u l-arfin ta' daw realtajiet. Kif tħares li għandi? Hija realtà, hija realtà ngħixu fiha. Hemm familji differenti, hemm ġeneru differenti, hija xi ħaġa li tant hija ir-realtà li llum ġiet ukoll rikonoxxuta fl-liġi. U l-fatt li da hemm l-akkuża li qed tiddun indottrinazzjoni tat-tfal. Assolutament xejn minnu, anzi aħna qegħdin nagħlmuhom dawn it-tfal illi kulħadd huwa differenti, kulħadd għandu l-ġeneru tiegħu. L-indottrinazzjoni mhix edukazzjoni, jiġifieri kull jekk ikun hemm xi ħadd jipprova jindottrina fuq kull ħaġa. Għalija hija xi ħaġa ħażina, l-edukazzjoni għalija hemm linja fina. Imma li jiena għalija hija li jkollna studenti li jkunu kritiċi kapaċi jużaw moħħhom, ġifieri u suppost inti jura empowering the students. U l-għalima taħseb li l-għalima taħseb li għandhom dil-kapaċità li jgħu. Ma nistax niġġeneralizza, ma nixtieq naħseb li hemm u għadhom l-affarijiet li differenzi l-kbar bejn meta konna aħna l-iskola u llum kienu li aħna morna skills segregati, l-għażli tas-suġġetti tagħna kienu limitati u llum il-ġurnata hemm il-famuż home economics jew il-needlework kienu il-terrur tiegħi meta kont tifla. Mnalla li l-aħħar affarijiet inbidlu, jiġifieri ma jistax ngħidu dik kienet indottrinazzjoni għalija. Tgħallimt issajr minn dak nhar Sampat snajla. Mish kommenta. Ibqaw mana wara l-break. Nitlu issa fil-sujġett f'dak li bl-Ingliż ngħidu l-minefield. It-temi li f'pajjiżi oħra ikunu temi ċentrali f'dak li għandu x'aqsam ma' l-issues li joqtu n-nisa. Ibqaw mana wara l-break. Grazzi tal-li bqajtu magħna, nfakkarkom qed taraw extra, nfakkarkom ukoll li tista' taraw ripetizzjoni tal-programm fuq tvm.com.mt jew inkella motoday.com.mt, kummenti fuq Facebook u fuq Twitter. Kemm jista' jkun kummenti jew ta' mistoqsijiet li forsi nistgħu nqanqlu f'diskussjonijiet wara dal-programm. Jien xtaqt nidħol f'affarijiet li bażikament f'pajjiżi oħra normalment ikun hemm kwistjonijiet li verament ikunu daw li xiex ikunu sfurzati ċertu punt minn gruppijiet ta' nisa. Jiena ma rridx inkun kontroversjali, imma tant qed nara dal gruppijiet ta' nisa jisfurzaw da' suġġett. Imma dal-aħħar, u għansemmi każ partikolari, kellna rapport il-Kunsill tal-Ewropa fuq nuqqas ta' drittijiet. U kien hemm il-kwistjoni tal-abort issa nagħmilha ċara. Nitlob ir-reġija infattituri stħarriġ li sar dal-aħħar, forsi xahar ieħor, dwar dan is-suġġett li huwa suġġett tabu f'dal pajjiż, tabu enormi. Fejn 95% fil-mija tan-nies li ġew mitluba jagħtu l-opinjoni tagħhom huma kontra l-abort, 2.5% qalu li huma favur. Ma jidilix li hemm suġġetti ieħor li għal daqshekk kontroversja jew inkella, imma f'kontroversja f'sens fej laqqas hemm gruppijiet li qed jmexxu din ir-realtà.
Minkejja fatt, minkejja da kollu, kien hemm il-Kunsil tal-Ewropa li ħarġu rapport fuq dan-suġġett. Ħalli staqsik mistoqsija antipatika, naf li dan is-suġġett huwa tabu, nies ħafna nies jibdew jitkellmu dwarha. Għalfej taħseb li tal-Kunsil tal-Ewropa irreferi għal dan is-suġġett? Ir-reazzjoni tal-Gvern kienet this is not m'għandniex mandat, ħatmu favorija, aħna kontrija, eċetera eċetera. Għalfej taħseb li l-Kunsil tal-Ewropa irreferi dan is-suġġett partikolari? Għax huwa suġġett li jolqot ħafna n-nisa. Huwa suġġett li huwa biss għandu x-xaqsam u relatat man-nisa. Però jiena ma ngħidux suġġett tabu ta'. Jiena anzi kont jiena minn ta' quddiem li għad li hemm bżonn ta' diskussjoni, ma nistgħux niqpaw. Daw il-blinders qasdi kieku li din hija xi ħaġa li ma nistgħux nitkellmu fuqha. Għalfejn ma nix nitkellmu fuqha? Għalfejn għandna nħossna li aħna bħala pajjiż hija xi ħaġa ta' tabu. Hemm bżonn ta' diskussjoni fuqha. L-abort mhix ma tistax taraħ bħala abort biss. L-abort huwa parti minn sistema ferm akbar li huwa sexual and reproductive health, ġifieri dak li għandu x'aqsam mas-sess u riproduzzjoni, id-drittijiet tagħhom u s-saħħa relatati magħhom. Ħamma fek sekonda, ħamma fek sekonda. Hemm differenza li ndiskutu suġġett li huwa relevanti. Kieku jiena kelli nitkellem fuq il-borra f'Malta, qed titkellem fuq xi ħaġa kompletament immaġinattiva. Għax qatt ma jkollna l-borra, qatt ma jkollna snow f'dal-pajjiż. Jekk qed niddiskutu l-abort, qed titkellmu fuq realtà li tiżisti jew qed fuq immaġinazzjoni? Hija realtà li tiżisti. Biċċert. Hija realtà li tiżisti. Għandna statistika li ħirġa mill-Ingilterra, ġifieri ta' kemm qed jitilgħu nisa minn Malta l-Ingilterra, ma nafux imbagħad x'inhu huma min qed imur sqalija jew pajjiżi oħra, ġifieri hija xi ħaġa naħseb kulħadd minna jaf xi ħadd jew sema b'xi ħadd li jagħmel abort. Mela, l-argument huwa li ma mhux l-argument, jien il-perċezzjoni tiegħi sa bħala ġurnalist hija li meta aħna nistaqsu għal jew nprovu nqanqlu diskussjoni, litteralment laqqas ikun hemm xi forma ta' reazzjoni. Għalfej, għax għandek l-istigma. Għandek shaming. U x'inhi s-soluzzjoni mela li nibdew diskussjoni? Nibdew diskussjoni raġonevoli, nibdew diskussjoni. Imma nerġa' ngħidlek mhux puss l-abort. Tittara bħala pakkett, inti semmejt il-borra. Imma ti titkellem fuq it-temp. Il-borra hija xi ħaġa li għandha x'aqsam mat-temp. Mirjem, ġej, Carmen, Mirjem, dan huwa suġġett li jintom pala Life Network, right? Titkellmu fuqha u tgħidu li din qiegħda tagħtu l-impressjoni, korreġini jekk qed ngħid xi ħaġa żbaljata, din hija xi ħaġa fuq l-orizzont. Tistgħu tgħidu li jista' jkun hemm li naslu għaliha. Għandna niddiskutu das-suġġett, għandna naħarbu minn das-suġġett, għandna sempliċement nagħlqu l-bibien u ma niddiskutux das-suġġett, kif itħares liha? Malli issemmi l-kelma diskussjoni taqbad nil-bart. Għax hawn Malta d-diskussjonijiet jiġu hijacked mal-ewwel u m'għandekx fairness, m'għandekx ċans. Ġifieri di rajta meta konna qed inneħdu sehem f'diskussjoni oħra fejn tidħol il-ħajja. Ġifieri il-fatt li tajt diskussjoni jiddependi dwar xiex id-diskussjoni, ħanejdulhom xi fisser, ħanejdulhom li din mhux ġust hija proċedura, imma ħanejdulhom li hemm il-vittmi fija. Bliema mod ħan iddiskutuha. Għax jekk tgħid li hekk jiena l-ħin kollu nagħmel il-lectures dwar x'inhu l-abort minn huma l-vittmi u nagħmlu iktar minn hekk aħna bħala fondazzjoni. Jiena pereżempju nitkellem ma' nies li għaddew mill-abort. Anka tiġu jfittxuna issa pereżempju f'dan il-lifeline li dal-aħħar varajna għadna ma minniex il-hard launch imma ġiġa qed naħdmu, jiġu nies biex jiħiljaw mill-pjagi tal-abort li għamluh 15-30 sen ilu. Jiena noqgħod attent qed inkun daqsxejn meqjus fi kliemi x'ngħid u x'ma ngħidx. Iżda l-mistoqsija tiegħi hija di li laqas wasalna għandna biex nagħmlu ġifieri inti diġà qed tagħmel jisu parentesi. Parenzi fuq x'tip ta' diskussjoni għandu jkun hemm. Iva, il-problema hija problema li jiena il-realtà isa jisna qed ngħidu hawn pereżempju l-omofobija u m'għandux nitkellmu fuq l-omofobija, hawn il-xenofobija u m'għandux nitkellmu fuq l-omofobija. Di tmur ħafna iktar minn hekk Xavier, di tmur Malta sissa irnexxielha żomm minn ma daħħal il-liġi tal-abort. Jekk id-diskussjoni se twassal b'xi mod lejn naħsbu anke lejn xi ħaġa hekk, jiena dik tbeżżani iva. Għaliex tbeżżali li jien ġat wilit jien ninkwieta għal ħajjiet oħra. Mela xi tgħid għalfejn taħseb li ovvjament torqot in-nisa ma torqodx ir-riġiel. Għalfejn taħseb li nisa għadhom jirkollu għall abort sowa ġewwa l-Italja, sowa ġewwa l-Ingilterra, ma nafx pajjiżi oħra jekk da, ma nafu li fir-reġistru tal-Ingilterra hemm imniżżel il-nazzjonalitajiet u jidhru l-Maltin. Għalfejn taħseb li qed jirkollu għal dan l-abort?
ħanejlek 60 mir-riċerka, 60% tan-nisa li jmorru għall-abort ma jmorrux għax jixtiequ abort, imma x'iħossuhom waħedhom għaliex ikun telqhom il-partner għal raġunijiet oħra li kieku huma kellhom is-support ma kinux jagħmluh. Issa mbagħad għandek l-40% l-oħra li ma jagħtux raġuni għal xiex jagħmluh sewwa. Jiġifieri jiena aħna bħala fondazzjoni mhux ngħid jiena Mirjam, aħna bħala fondazzjoni nippruvaw ngħinu lil daw tfajliet li jkunu fi kriżi ta' tqala biex jażlu l-ħajja, biex kemm naraw x'support għandhom bżonn ikun x'ikun nippruvaw ngħinuhom. Ġifieri aħna hekk qegħdin nippruvaw nagħmlu u ġiġa salvajna wkoll. U da jagħmlilna kuraġġ li jkun hemm tfajliet li jkunu fi kriżi u jażlu li bid-diffikultajiet kollha li jkollhom ikunu kapaċi, ikunu empowered li jażlu l-ħajja. Hemmhekk jiena ngħid u anke fl-edukazzjoni, l-edukazzjoni naqbel li jkun hemm edukazzjoni, imma wkoll jekk qed nitkellmu fuq sexual health inti awtomatikament il-link tal-ħajja mhux qed tkun hemm, qed jaħsbu li di bħal speċi m'hemmx link bejn l-attività sesswali u li hemm iċ-ċans tagħha hija perikoluża. Fil-qosor ħafna, fil-qosor għax itir il-ħin. Għalfejn, ġifieri qabel tkellem fuq indoctrination u edukazzjoni. Jiena fuq dil-kwistjoni issa ovvjament għandi l-veduti tiegħi, imma l-elim minn dakollu. Għalfejn taħseb li aħna b'għajna uniċi biex ma ngħidx iżolati. Biex ma nejġ differenti. L-Europa ma bis uniċi. Ħafna pajjiżi. Ma fifni, nipreferi naqbel li nistirsi mal-Europa minn mal-Vand Nofsani u mal-Afrika. Għal-grazzi tal-ħinalla, ma ndiċej kontra l-Vand Nofsani u l-Afrika, ma għalfej taħseb li f'dal-kas bqajna uniċi, xini raġuni tagħna? Aħna għandna xaġa. Le, konna xortina tajba li kellna gvernijiet wata għandna li l-valur tal-ħajja għalihom huwa priorità. Ħanejdlek mhuwiex sinjal ta' progress l-abort sejvjer. Aħna minna training mill-Amerikani, kombinazzjoni konna r-Rumanija, ġifieri ma post li ilhom mill-kultura tal-abort hija pjaga ġo kull familja. Ġifieri u tkellimt ma' tfajliet li daħlu biex jaħdmu fil-pro-life għax litteralment jafu x'inhi din il-pjaga. Mhumiex avvanzati f'dan ir-rigward, f'affarijiet oħra forsi. L-abort mhuwiex sinjal ta' avvanz. Kumet qasir il-morning after pill kif tħarsu lejha wkoll? Għatem dil-issu li hija abortiva kif tħarsu? Il-morning after pill hija abortiva. Ħafna każijiet hija abortiva. U ġifieri f'dal-każ partikolari il-morning after pill għalik hija tista' tgħid il-bidu tista' tgħid għat-triq tal-abort jekk tħares lejha inti? Embrijun għandu l-istess valur daqs fetu daqs tarbija, daqs bniedem. Ok. Dil-kwistjoni, Carmen, dwar l-argument li tara barra Malta, u jiena fimni, naf li qegħdin Malta ma rrid nagħmel xi forma ta' referenza għal diskussjoni iktar wiesa, li l-mara għandha d-dritt li tikkontrolla li tuħu Sexual and reproductive health rights. Ma inti jkollok kontroll fuq il-ġisem tiegħek, il-poter fuq il-ġisem. Inti semmejt il-Kunsill tal-Ewropa, manka l-ġnus maquda għandha sedgħu li huwa kumitat biex jelimina diskriminazzjoni fuq in-nisa u jitkellem ukoll fuq dawn is-sexual dal-pakkett li semmejt l-ara ta' sexual and reproductive health rights. Jien naħseb li jkun inġust li ngħidu 50 minuti Nezzaw rixxu da' suġġett, għax minnu fisu jixraqlu. Minti kont fil-medja, u taqsi. Fil-Parlament Ewropej, għal 3 minuti li deputati biex jitkellmu. 3 minuti tiegħi, forsi 3 minuti tiegħi li nixtieq ngħid. Nifhem dan il-punt. Jiena trabbej fil-ġenerazzjoni li kienu jiġu fl-iskejjel bil-kassett juruna is-silent scream, ħlifeti u ħadd ma ġabilna the joy of sex, daw kienu jġibulna kassett li meta l-kelma tiġini kelma abort, jien niftakar f'dawk l-immaġini li kienu juruna fl-iskejjel. U ma nistaġibx li 98% tan-nies jew 95% qed jgħidu hekk għax dina mhux il-ġenerazzjoni tiegħi biss imma anke taw rajna. Rajna daw l-immaġini. Jiena l-iktar ħaġa nixtieq diskussjoni dwarha hija żewġ mistoqsijiet. Kieku t-tifla tiegħek jew ta' xi ħadd minn hawnhekk jew ta' semmija tiġi stuprata jew vittma ta' pedofilija jew ta' inċest. Hemmhekk
għanna nkunu ħarxa, għanna nikkonsidra li kieku ikollak mara il-ħajja taħatkom medda. Sa biex ikun fer, damma kħi suġġet tal-lum, suġġet kom, meta staqsejna dan nies, il-percentax ta' nies kontra u favur, imbidel kompletament. Mux kompletament, imma naqas. Imma l-Irlanda, issa bħalissa hemm diskussjoni jkun hemm referendum, u ħajjibdew vera l-Irlanda għandhom ka' speċifiku għax il-Kostituzzjoni tipprojbixxi kollox. Imma li għall-anqas, meta jkollhom dawn il-każi mhux li tuża' kontraċettiv ta' jirviri, ma jkun hemm daw il-każi speċifiċi li jeżistu, għax dan xi tisma' każi tal-qorti, ikun hemm affarijiet bħal dawn. Ħamoqgħu ftit litterament fadilna żewġ minuti u nixtieq nagħmel daqsxejn ta' Roundup Impossibbli. Meta nħarsu lej 2018 u ovvjament tliet snin, erba' snin, ħames snin li ġejjin. X'inhu huma l-iktar affarijiet li tħoss xejn ta' l-aħħar ampjena fil-programm. X'inhu huma l-iktar affarijiet li tħoss li huma importanti li nilħu bħala pajjiż. F'dak li għandu x'aqsam ma' l-igwaljanza ta' nisa jew anke ma' temi ma' nisa, l-istess miżwar li kulħadd. Mela, il-kwota, ġifieri r-rappreżentazzjoni in decision making, all right, sew fil-politika. Taqbel li għandu tiġi imposta? Iva, jiena naqbel li għandhom jittieħdu miżuri leġislattivi dan ir-rigward. Iva, u anki wkoll is-sexual and reproductive health. Bħala pakkett, ġifieri mhux labord biss, bħala pakkett. Nitkellmu fuq is-sess, jiena jgħidu għalli hija l-kelma sess fl-aħħar mill-aħħar, il-kontraċettivi u l-abort. Mirjem? Jiena naħseb li bħala priorità għat 2018 li nitgħallmu li l-valur tal-ħajja umana huwa ta' kulħadd l-istess. Jiena n-nies li twildu minn rape iltaqgħet magħhom u ġibnihom Malta bħala speakers. Vittmi li kienu rejpjati u żammew it-tfal tagħhom iltqajna magħhom ukoll. U l-abort jagħmel trauma iktar minn dik tar-rape. Ma nistgħux niġġudikaw in-nies veru u għall ħares nagħmlu hekk, anzi aħna rridu nruhom l-għajnuna u s-support kif qed ngħidu. Naħseb jiena dik hija soċjetà iktar umana, jekk irnexxielna nżommu bħala priorità d-dinjità umana u l-valur tal-ħajja. Carmen, l-aħħar kumment tiegħek, ovvjament it-tema ma kienx biss fuq l-abort, kellimna fuq ħafna temi, kellimna fuq il-kwistjoni ta' diżigwaljanza fil-pagi, l-aċċess għax-xogħol, ir-rieda li n-nisa jaħdmu u jkollhom din l-opportunità. Mod immedjat, sebgħin sera wara li l-nisa bdew jivvutaw u joħorġu għall-elezzjoni l-ewwel darba, irridu nindirizzaw id-deficit demokratiku għalija li jeżisti fejn b'għajna mill-1950 law dejjem l-istess percentaġġ ta' nisa madwar 10%. Jiġifieri għandna bżonn issa xi forma ta' miżuri pożittivi biex nindirizzaw dan l-iżbilanċ ta' ġeneru fil-politika. Għaliex il-politiċi għandhom issa ħalli jibdu l-affarijiet mela jekk il-leħen tal-mara mhux qed jinstema' fil-postijiet fejn jittieħdu deċiżjonijiet, fejn il-prijoritajiet tan-nisa mhumiex qegħdin forsi jinstema'w daqstant, allura l-affarijiet l-oħra kollha jibdew jiġu affettwati. Hemm dal-fenomenu li n-nisa mhux forsi lesti biex jivutaw għan-nisa? Ma għas irrit li n-nisa jivvotaw għan-nisa, din li n-nisa jisna xi grupp omogeni, aħna għadin tlieta hawnhekk u diġà qed nuru kemm aħniex omogeni għax ma naqblux bejnietna fuq ċertu issues, alla ħares kull mara f'Malta. Jiena rrid sistema imma illi tneħħi l-barriri, tneħħi l-ostakli, ħalli ikun hemm għandna parlament ġdid m'għandux child care. Ġifieri dawn huma affarijiet li wieħed irid qishom u li jkun hemm reforma. Hemm ħafna affarijiet li m'hemmx fil-Parlament. Fosthom pereżempju li jimmaġinaw ma nistax nimmaġina minn id-diżinjab kull rispett mhux qed nitkellem fuq issa da l-ġurnisti fejn jistgħu jqogħdu. Laqas hemm dak il-ħsieb. Nirringrazzjakom naf li xtaqtu tgħidu iktar affarijiet jiena fuq il-kwoti interessanti din l-idea li l-kwoti jista' tinsa l-kunċett ta' jekk bdiet mhux kapaċi jew le, ma di forsi darba oħra nitkellmu fuq di tal-kwoti. Mesta tħallna aktar fija għax sejvjek ma jkollokx il-critical mass ta' 30%. Itini raġuni għalfejn nerġgħu nagħmlu programm f'dan suġġett. Tliet vouchers nagħdilkom wara minn VIP, ningrazzjakom Morti Gentilment minn VIP, Watches, Jewelry, Sunglasses, ma nafx taslu. Lara Dimitrovic, Mirjim Xeberras, Carmen Samut, ningrazzja lilkom, kunu mana kurna ta' ħamis fid-disa' 10 TVM.